kemm jien gburi b'dan il-pajjiż. Kemm jien gburi pajjiżna, kemm jien gburi bniesna, bil-Maltin u l-Awċin illi ta' kuljum jaħdmu, iwettqu, iġibu r-riżultati. Dan huwa l-mod li bih il-Prim Ministru Joseph Muscat beda d-diskors tiegħu f'attività politika fiċ-ċentru Laburista ta' Santa Luċija li matula tkellem dwar kif il-Moviment Laburista jrid ikun il-Moviment Tal-Ordni Pubblika. Dan fil-waqt li jibqa' l-moviment li joħloq ix-xogħol, jikseb it-tkabbir ekonomiku, il-ġustizzja soċjali u li jippromovi l-libertajiet ċivili. Il-Prim Ministru tkellem fid-dawl ta' dak li seħ matul din il-ġimgħa il-matula ġew arrestati 10 persuni brabta mal-qtil makabru tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Spjega li f'mumenti bħal dawn importanti illi tinżamm kawtela u li min għandu rwol istituzzjonali għandu jżomm pass lura. Nirringrazzja bil-kbir lill-forzi tal-ordni tagħna. Forzi tal-ordni tagħna illi forsi qatt daqs dawn l-aħħar ftit ġimgħat ma kienu suġġett ta' kritika politika intensa u inġusta. U dawn il-forzi tal-ordni tagħna irreaġixxew bl-aħjar mod. Irreaġixxew billi taw ir-riżultati lil Maltin u lill-Awċin kollha kemm huma. Stqar li jinsab gburi li bis-saħħa tal-istituzzjonijiet Maltin u bl-għajnuna internazzjonali, il-forzi tal-ordni taw ir-riżultati f'każ tan diffiċli. Bil-Prim Ministru jagħmel referenza żieda fil-budget allokat għall-forzi tal-ordni. Dan kif fil-waqt li fl-aħħar 5 snin kien hemm żieda ta' 22%, fil-5 snin ta' qabel kien hemm biss żieda ta' 10%. Kien hawn li tkellem dwar il-passi li qed ikompli jieħu l-Gvern biex tissaħħaħ is-sigurtà f'pajjiżna, fost oħrajn biex tiġi indirizzata s-sitwazzjoni li ddeskriva bħala inaċċettabbli f'ċerti lokalitajiet. Hawnhekk irrefera l proġett pilota li se jinbeda fil-Marsa li mistenni jiġi estis ukoll f'lokalitajiet oħra fosthom f'Birzebbuġa, il-Ħamrun, il-Qawra u Buġibba. Miżura ewlenija fil-proġett hija li l-assa tal-Pulizija tal-Marsa se tibda tinfetaħ 24 siegħa kuljum filwaqt li mhux se jkun aċċettat aktar xorb alkoħoliku fit-toroq tal-Marsa matul il-ġurnata kollha. Il-Prim Ministru qal li għalhekk il-viżjoni tiegħu illi dan il-moviment isir ukoll il-moviment ta' imġiba korretta. U din l-idea li tista' tagħmel li trid, irridu nneħħuha. U din hija se l-prijorità fil-waqt illi nkomplu għaddejjin bit-tkabbir tal-ekonomija, nkomplu għaddejjin bix-xogħol, nkomplu għaddejjin li nagħtu drittijiet ġodda, nkomplu għaddejjin billi nqasmu aktar ġid, trid tidħol l-idea li f'dan il-pajjiż hemm regoli u kulħadd għandu jimxi ma' dawk ir-regoli.